Alla tana, isma tal-btana, inu afmana, gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-Dawl, meta sina Ġesu Kristu tammet fl-ilma tal-Ġordan. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost il-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost il-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost il-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma it-talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-Dawl meta sina Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tad-Dawl meta sina Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma it-talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tad-Dawl meta sina Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tad-Dawl meta sina Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek.
Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turuf ramment lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi.